Arrandan ta' din is-sena 2024 qed nipproponi li nirriflettu fuq 5 doni, valuri li Dunkarm, il-poeta nazzjonali, nissel u fakkarna fit-tieni strofa tal-Innu Malti. Dawn il-5 rigali, dawn il-5 doni tal-Mulej, infatti l-Mulej ngħidulu għati kbir Alla. Huma id-den, il-ħniena, is-saħħa, l-għaqda u slim. L-ewwel riflessjoni tiegħi hija dwar id-don tad-den. Id-den huwa l-kapaċità li wieħed jifhem, jaraf u jiddeċiedi li jażel it-tajjeb u jevita l-ħażin. Dak huwa l-veru den. Id-den huwa ħolerf. Għaliex id-den jallimna narfu x'inhi triq tas-sewwa. Mhux bil-ħobż biss jgħix il-bniedem, imma b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. U l-kelma li toħroġ mill-fomm mill-qalb ta' Alla hija kelma ta' għerf, mhix kelma ta' bluqa. Kelma li se tagħmillek dejjem il-ġid. Id-den iwassal biex il-fema tal-bnedmin kun fema safja. Ejjew nitolbu għad-don tad-den, mhux biss għal min jaħkem, għal kull min għandu responsabilità. U aħna l-aħwa għandna responsabilità għal xulxin. Allura llum nitolbu ħafna għal min għandu kull awtorità fl-istat, fil-knisja, imma anke fil-familja, fuq il-lan tax-xogħol, aħna l-koll għandna bżonn id-den biex nagħmlu għażliet tajba biex ikonna għażliet ta' għerf u għaqal.